12 żagħżugħ ġew multati madwar 2000 euro bejniethom wara azzjoni immedjata mill-Pulizija fi Swieqi li sabuhom qed jiksru l-paċi pubblika. Il-multi tħallsu fuq il-post. L-inċident seħħ il-ħadd filgħaxija meta l-Pulizija rċevit rapport dwar grupp ta' żgħażagħ li kienu qed jagħmlu ħafna storbju fi blokka ta' appartamenti fi triq Kanataċi Swieqi. L-uffiċjali waslu fuq il-post f'ħin qasir, waqfu l-istorbju u ħadu l-azzjoni meħtieġa skont il-liġi. Iż-żgħażagħ insabu responsabbli ta' kontravenzjonijiet marbuta mal-ksur tal-ordni u l-paċi pubblika kif ukoll rimi ta' skart illegali. Hawnhekk ħarġulhom multi amministrativi li kellhom iħallsu fuq il-post. Fl-istess ħin marru fuq il-post uffiċjali mill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu l-MTA. Hawnhekk sabu li 8 mid-9 appartamenti fil-blokka msemmija kienu qed joperaw bi ksur tal-kundizzjonijiet tal-liċenzja. Konsegwentament it-turisti li kienu qed joqogħdu f'dawn l-appartamenti intalbu jitilqu mill-post u ġew rilokati f'akkomodazzjoni alternattiva. L-operatur ukoll instab li kisser il-kundizzjonijiet regolatorji. Għaldaqstant l-MTA bdiet bi proċeduri ta' infurzar billi ħarġet avviż ta' infurzar u ordnat il-waqfin immedjat tal-operat tal-blokka kollha tal-appartamenti. Il-binja nagħlqet kompletament sakemm l-operatur jiġi konformi mal-liġi. Fis-stqarrija l-Pulizija qalet li fit-tmiem il-ġimgħa li għadda inħarġu 17 il-multa fuq il-post fil-konfront ta' persuni li nqabdu jwettqu kontravenzjonijiet minuri. B'reazzjoni il-Ministru għall-Intern Glenn Bedingfield qal li l-Gvern se jkun qiebes ma' min ma jirrispettax il-paċi pubblika. Laqa l-azzjoni tal-Pulizija fil-ħin u sostna li hekk trid tibqa' tagħmel qal li regoli japplikaw għal kulħadd u r-rispett lejn il-komunità u lejn il-liġi mhuwiex negozjabbli.